Maestro Fidei. Malang. Juria decidit li diklit te rappresenta il Malta a Sanremo Junior di sena setkun Gaia Cauchi. Process. Nizar wahda jiġifieri. Għax kien hemm ħafna diskors għax kien jgħid. Ħasbu n-nies li għax kun żgħira. Kien waħda żgħira. Anke jiex inna romek, kun ix innarit ukoll ukoll. Proset Gaia. Well done. Saħu gost mhux tibki. Vera proset, anke jien vera xi ħaġa. U Gaia hija Ija l-naħseb l-ambasċatriċi, l-ewwel ambasċatriċi Maltija naħseb se tkun. Well done! Well done! Għana ħdu naħra, nuħra diffiċli, nuħbimaw nieħdu kummenti għand Gaia, xie tħajdilla? Vera, għazza vera, bannajt, vera, nuħu pjaċir palissum. Jekk tritu tixtieq li mmur flokok, jiena nistgħu. U jekk tista' tagħmel miegħek. Ma nistgħux nagħmlu sfina x'kont kont niġi nistgħu aħjar. Bol issa. Aħna nirringrazzjaw lil kulħadd, grazzi ir-rebbieħa Ticket to Sanremo Junior Gaia Cauchi. My love.